It-8 ta' Ottubru tas-sena 1845 hija ġurnata importanti ħafna fil-ħajja tal-Kardinal John Henry Newman. Hija l-ġurnata li fija jiġi mammet mill-Fader Dominic Barberi, saċerdot Ingliż ta' nisel Taljan, propju fid-dar tal-Littlmore ftit il-barra minn Oxford fl-Ingilterra. L-1845. Sena importanti anke fis-sens wiesa tal-istorja tal-Ewropa għaliex l-1848 hija the year of revolutions, is-sena ta' ħafna rivoluzzjonijiet, jitkissru ħafna monarkiji fl-Ewropa. Fl-Ingilterra wkoll kellek il-bidu tal-era Vittorjana, ħafna aspettattivi mir-renjant il-ġdid Ingliż li allura kienet mara, u allura kellek ħafna ideat ġodda fil-pajjiż, viżjonijiet ġodda, xewqat għolja għall-Imperu Brittaniku. U Newman għaddej mill-vjaġġ spiritwali tiegħu miexi, ċeklem għalhom it-triq imma mhux mingħajr ħafna diffikultajiet, ħafna taħbit u anke saħansitra ħafna teddid. Il-għaliex dawk li kienu qrib tiegħu u li kienu jafu li se aktarx se jħaddan il-fidi ta' Ruma u li kienu ġejjin minn sfond protestant kienu diġà qalulu li se jiksruha minn miegħu. Dan huwa l-ħlas jew dan kien il-ħlas ta' kull Kattoliku Ingliż, ta' kull Protestant Ingliż li jrid isir Kattoliku f'dak is-seklu. Il-vjaġġ ma jibdix hawn. Il-vjaġġ imur lura meta bħala student huwa kien iqalleb il-volumi ta' Milner, l-editur tal-patroloġija Greka Rumana, u Newman sar biex ngħidu hekk konxju mill-fatt li ma setax ikun li wieħed jirrikonċilja flimkien l-Ekklesja Anglikana u l-Ekklesja Kattolika. Ma kienx possibbli li wieħed jibqa' jara fil-Knisja Kattolika tal-bidu, il-Knisja tal-Apostli, il-viżjoni Anglikana tal-Ekklesjoloġija, ġifieri ta' kif tiġi strutturata u mifhuma u interpretata il-Knisja. Newman ma kienx bniedem li seta' jgħix realtà li mhix tiegħu. Ma kienx bniedem tal-kantonieri, ma kienx bniedem tal-kompromessi, kien bniedem li ħaġa jgħidha ċara u tonda. B'ħafna ħlewwa, jekk hemm bżonn ukoll bi ftit satira u wara li jkun irrifletta fil-fond u anke talab. Irrid joħroġ għax ċar fid-dawl il-wiċċ ta' Newman, il-bniedem li jitlob u r-raj tal-irwieħ. Kif aktar quddiem ħanaraw anke li f'Birmingham għamel ħafna u ħafna xogħol mal-foqra ta' dik it-tieni l-ikbar belt tal-Ingilterra wara Londra. Il-vjaġġ beda bħala student, kompla bħala presbiteru Anglikan, issa wasal fil-qoħol tiegħu. Insemmu ftit dik referenza xkejkna lejn dak il-vjaġġ fiżiku tiegħu lejn l-Ewropa, il-Mediterran fil-1833, meta anke ġie Malta u niżel il-Belt Valletta u għad f'waħda mill-lukandi ta' dak iż-żmien u anke iltaqa' ma' xi dinjitarji Ingliżi ta' dak iż-żmien qed itħattu 1833. Għamel ħbieb anke ma' Fr li kien Protestant Enlightened, wieħed mill-Illuministi Ingliżi f'Malta tas-seklu 19 li anke jissemma fil-kodba tal-istorja ta' Malta b'mod partikolari fejn tidħol id-dħul tal-Protestantiżmu f'Malta fi żmien l-Ingliżi. Minn hemmhekk huwa kompla il-vjaġġ tiegħu anke l-postijiet oħrajn fosthom Ruma, jgħid li Ruma ma ġbitux, il-knejjes oġbuh imma ħasshom kesħin, cold, aktarx kien iktar imdorri għall-ambjent Ingliż, ma jistqar li kellu wkoll soft spot għall-istil barokk u anke iktar bil-barokk dak romantiku tal-knejjes kemm f'Malta imma wisq iktar f'Ruma. U hemmhekk kien għadu ma wasalx biex jagħmel il-pass il-kbir tiegħu għaliex kif isemmi fil-poeżija tiegħu Lead Kindly Light, li hija wkoll in-reliġjuż li jkantaw l-Ingliżi kemm Kattoliċi kemm Anglikani, kien qed jara kollox imdallam. U allura Lead Kindly Light amid the encircling gloom, I am far from home, mhux qed jirreferi biss għall-Ingilterra fiżika, imma qed jistaqsi where is home, li min id-dar tiegħi bħala Nisrani.
Anglikan jew nagħmel il-pass li jmiss fil-Knisja Kattolika. Kien lest illi jimxi quddiem ma kien għadu mhux ippreparat biex jidħol fil-Knisja Kattolika. Fil-fatt bejn l-1833 u l-1845 għandek qabża twila mhux ħażin. Dak huwa iż-żmien meta l-aktar il-biografi tiegħu jinterpretaw li Newman għadda minn vjaġġ diffiċli biex fl-aħħar seta' mbagħad jintreħa f'idejn ir-rieda t'Alla u jsir Kattoliku. Importanti li f'dan iż-żmien ngħidu Newman issa ma kienx għadu jgħix fil-presbitri tal-Knisja Anglikana, ma kien qed jgħix f'raħal ċkejken il-barra minn Oxford li wieħed jista' anke jżuru llum jismu Littlemore. U hemmhekk kien jgħix ma' xi wħud minn sħabu ħbieb li jifhmuha bħalu li kienu protestanti imma lesti li jimxu għal verità. U allura hemmhekk huwa kellu tal-inqas appoġġ ta' ftit ħbieb. Kien jirċievi itri ta' inkoraġġiment, ma ġieli wkoll kien jirċievi xi theddida, speċjalment minn dawk li kienu jifakru ħin kollu jekk isir Kattoliku se jitlef ħafna mill-ġid finanzjarju jew aħjar mill-image sabiħa li kellu popolari fl-Università ta' Oxford. Imma Newman kien determinat li jagħmel il-vjaġġ għax kien tip ta' bniedem li ma kienx se jmitt pass lura. U hawnhekk dawn is-snin Newman ikompli jaqra, ikompli jistudja u iktar tard naraw illi mhux biss jikkonverti għal fidi Kattolika imma wkoll jindbat Ruma anke fuq xewqa tiegħu stess fil-kulleġġ tal-Propaganda Fidej fejn hemmhekk għal żmien qasir ħafna huwa jistudja u jiġi ordnat saċerdot Kattoliku. Imbagħad jiġi lura lejn l-Ingilterra b'xewqa waħda li jevanġelizza imma mhux waħdu. U meta kien Ruma kien iltaqa' mal-ispiritwalità ġewwiċ imwiċċ mal-ispiritwalità ta' San Filippo Neri, il-moviment tal-Oratorians, l-Oratorjani, moviment li kien twaqqaf fi żmien ir-Riforma, imma li lilu kien jogħġbu il għaliex dawn l-aħwa kienu jgħixu flimkien jibqgħu saċerdoti djoċesani mingħajr ma jsiru reliġjużi fis-sens strett tal-kelma bħal huma l-mendikanti. U għalih dan kien l-istil ideali. Kien jammira ħafna lil San Francisco de Sales, l-isqof ta' Ginevra, u fil-fatt iktar il-qudiem huwa għażel bħala motto tiegħu ta' ħajtu kollha cor at cor loquitur. Il-qalb li titkellem mal-qalb l-oħra, id-dialogu, il-vjaġġ, il-mixja. U hawnhekk għandna il-qalba tal-ispiritwalità ta' Newman. Hemm ħafna x'wieħed jista' jgħid dwar l-ispiritwalità ta' Newman, ma l-ispiritwalità tiegħu żgur li ħarġet mill-vjaġġ li waslu biex jagħmel din il-konverżjoni. U hekk ta' min jenfasizza li Newman ma kienx ħares lejn it-tħaddin tal-fidi Kattolika bħala konverżjoni, imma pjuttost bħala mixja. Forsi mingħajr ma noħroġ mis-suġġett bħalma l-Kardinal Lustiger ta' Pariġi għal jaħfirlu kien meta saqsewh qalulu l-ġurnalisti x'wasslek biex ikkonvertejt għal fidi nisranija. Għalhom le, jiena ma ikkonvertejtx, jiena sempliċement għamilt il-vjaġġ sħiħ. Minn ludi wasalt biex inħaddan il-fidi vera li twassalna għalija il-liġi Możajka. U hekk nara dan ix-xebħ jiena għaliex Newman f'ebda mument tal-ħajja tiegħu ma jitkellem kontra jew jikkritika bl-aħrax il-Komunjoni Anglikana. Anzi, dik għalih kienet qisha il-bord li minn fuqha qabes jew mexa il-qudiem biex ħaddan il-fidi Kattolika tiegħu. Imbagħad Newman bħala konvertit Kattoliku u bħala saċerdot, jiena dawn narhom ħafna marbutin ma' xulxin, ma kienx se jkun possibbli illi Newman jikkonverti għal Kattoliku u jibqa' laik għaliex kellu imħabba kbira għall-irwieħ. Qalbu kienet il-qalb ta' raj. Kien bniedem imdawwal, allura d-dawl li kiseb ma kienx se jżommu għalih, ma kienx egoist, anzi ried, anzi ħass id-dmir li jwasslu lill-oħrajn. Kellu imħabba kbira pastorali lejn l-aħwa li magħhom kien jgħix f'dawk il-cottages ta' Littlemore li pjuttost kienu stalel li mbagħad bidluhom fi kmamar u kellhom anke kappella. Interessanti li dawn il-postijiet illum wieħed jista' jżurhom u hemmhekk hemm anke the Sisters of the Good Work. U Newman meta ħareġ minn Littlemore ix-xogħol tiegħu kien issa li jara kif se jagħmel biex lill-Ingilterra jevanġelizza. U jagħmlu permezz ta' dan il-pjan tiegħu li jwaqqaf
3 oratorji, mhux f'mument wieħed, imma f'mumenti differenti ta' ħajtu. L-ewwel ovvjament la darba kien jgħix f'Oxford jitwielet propju l-oratorju ta' Oxford, imbagħad bil-mod il-mod dejjem jinżel lejn nofsinhar il-belt ta' Birmingham li kien mhux daqstant sigħat il-bogħod minn Oxford li kienet belt li kellha wkoll popolazzjoni mhux ħażin ta' Irlandiżi Kattoliċi u fl-aħħar il-belt kapitali Londra fejn illum għandna Brompton Oratory fejn hemmhekk insibu wkoll it-tielet u l-aħħar oratorju tiegħu. Ta' min jgħid fil-qosor ukoll illi dawn il-kisbiet ħolqulu ħafna tbatija għaliex anke fih dan l-Oratorian movement, ċoħe fih dan il-kongregazzjoni ta' San Filippo Neri li ju daħħal fl-Ingilterra u anke kellu nuqqas taqbil fuq it-teoloġija anke pereżempju mal-istess disċipli tiegħu. Fosthom insemmi biss il-Father Faber, l-awtur magħruf ta' ħafna u ħafna innijiet li jitkantaw fil-Knisja Kattolika Ingliża llum il għaliex anke fih dan il-kongregazzjoni li huwa introduċa fl-Ingilterra kien hemm min il-Newman baqa' jarah b'mod suspettuż bħala il-bniedem li ħaddan il-Kattoliċiżmu imma li ma kienx lest li ħaddan il-viżjoni ta' kif il-Knisja tara l-awtorità suprema tal-Papa. Mingħajr ma nitbiet ħafna mis-suġġett tal-konverżjoni, ngħid biss illi meta infetaħ il-Konċilju Vatikan l-ewwel li mbagħad kellu jagħlaq ħesrem fl-1870 minħabba l-kwistjoni tal-unifikazzjoni tal-Italja u l-problemi li kien hemm f'Ruma mal-Papa Piju, allura Newman ġie interpretat bħala dak li ma kienx lest ħaddan it-tagħlim tal-infallibilità tal-Papa. Xi ħaġa li ma kienx vera imma li sfortunatament persuni bħal Kardinal Manning li suppost kien ħabib tiegħu daru xi ftit kontra tiegħu anke għamlu xi ftit ħsara mal-Papa fiċ-ċriki ta' Ruma. Fil-fatt hawnhekk ta' min jgħid li Newman għandu sentenza sabiħa, noqogħdu ħafna attenti ma ninterpretawx ħażin, jgħid hekk, jgħid if I were to choose between drinking a toast in honor of the Pope or my conscience, I would choose the latter. Jgħid kieku kelli nagħżel bejn nixrob bibita nixrobu flimkien għad-unur tal-Papa jew tal-kuxjenza tiegħi jiena nagħżel il-kuxjenza. Sfortunatament din ġiet interpretata ħażin diversa drabi bħalma jiġri meta ħaġa tiġi interpretata barra mill-kuntest jew inkella b'xi nies minn xi nies li jkunu xi ftit fanatiċi jew ikollhom diġà skop li jużawha biex jaslu fejn iridu huma u mhux iħallu l-kotazzjoni twassalhom skont il-kuntest tagħha. U fil-qosor ħafna nikkonkludi billi ngħid illi l-konverżjoni ta' Newman aħna ħansejħula konverżjoni u aktarx ma kienx sejħilha hekk, ma kienx xi ħaġa li ntemmet x'indaħal fil-Knisja Kattolika, ma kienet il-mixja kollha ta' ħajtu.